Ikompli jirrenja l-konfużjoni u l-paniku fiħdan il-Partit Nazzjonalista kif l-eks ministri u segretarji parlamentari nazzjonalisti qed jippruvaw jillapazzaw madwar il-kwistjoni tal-onorarja li fi kliem il-futur viċi kap nazzjonalista baqgħet tiġri wara l-partit. Tibqa' tiġi warajna, ġifieri fair enough kien hemm issue kbir fuqha. Fil-waqt li waqt Breakfast News fuq Antonio Fenech sostna illi għandu kuxjenza safija mingħajr l-ebda rimors fuq din l-onorarja, Mario De Marco waqt VAM qal li din id-deċiżjoni kienet waħda żbaljata li ħa il-gvern preċedenti. Għal raġuni żbaljata u ngħidu li hija żbaljata, il-Ministru kienu ħadu dik iż-żieda. Fl-istess ħin Mario De Marco li kien wieħed mid-deputati nazzjonalisti li ħad din l-onorarja minn wara dar il-poplu Malti Wawċi ipprova jiġġustifika l-aġir tiegħu u ta' sħabu billi qal li huma taw lilhom infushom din iż-żieda ta' 500 euro fil-ġimgħa għaliex ma kinux qed jitħallsu tal-li attendu għas-seduti parlamentari. Ixu tal-onorarja ma kienx kwestjoni ta' żieda fil-paga tal-Ministri, kienet kwestjoni li il-Ministri għal xi raġuni stramba f'pajjiżna qatt ma kienu din jitħallsu il-paga tal-Parlament. De Marco kompla jirrepeti l-ġustifikazzjoni li tal-eks Ministru Tonio Fenech li l-istess deputati nazzjonalisti li taw din l-onorarja lilhom infushom kienu ddeċidew li ma jrodduwix lura kollha iżda jirritornaw biss euro għal kull 6 euro li kienu ħadu bħala żidiet. Tgħid il-Prim Ministru tajtu pressjoni illi ħattatu lura kollox. No, xejn minn dak. Dan kollu jfisser li għall-kuntrarju ta' dak li qalu qabel l-elezzjoni ġenerali li għaddiet, id-deputati nazzjonalisti b'erq żammew fi bwietom 1,300,000 euro. Flus illi ħaduhom fl-istess waqt li talbu lil poplu jissikka ċ-ċinturin u jagħmel is-sagrifiċċji.